Tifla ta' 9 snin weġġet gravi meta kienet qed tom taħt il-veċċa f'San Pawl il-Baħar u fuqha waqa' xi ġebel. Inħarġet minn taħt it-terrapin minn sħaba u tellet fuq l-art minn persuni li kien hemm fl-inħawi sakemm waslet l-assistenza tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u dik medika. It-tifla tieħdet l-Isptar Mater Dei fejn kienet iċċertifikata li soffrit minn ġrieħi gravi. Fl-inċident kien hemm involuta tifla oħra li qed issofri minn ġrieħi ħfief. L-investigazzjoni tal-Pulizija dwar il-każ għadhom għaddejjin. Wara nofsinhar il-Pulizija kienet infurmata b'inċident li seħħ fi triq Pariżjo fil-Gżira għal xi raġuni ġarra f'ċint bil-konsegwenza li spiċċa fuq xi karozzi li kienu pparkjati bis-swit tiegħu bil-konsegwenza li kienu kkawżati diversi ħsarat. Il-Pulizija tinvestiga l-każ u ħadd ma weġġa f'dan l-inċident. Somalu ta' 31 sena li jgħix San Pawl il-Baħar sofra ġrieħi serji wara li ttajjar fraħal ġdid. L-inċident seħħ fis-7:09 ta' tnejn filgħodu fi triq il-Perididu minn Kumintov. Minn investigazzjoni preliminari tal-Pulizija rriżulta li s-Somalu safa milqut minn mutur li kienet jinstaq minn raġel ta' 41 sena mill-Fgura. B'konsegwenza ta' dan l-inċident is-sewwieq tal-mutur kellu impatt ma' vettura li kienet sejra fl-istess direzzjoni. Iż-żewġ tirġiel ittieħdu l-Isptar Mater Dei biex jingħataw il-kura meħtieġa. Aktar tard ix-xufier tal-mutur ma sofra l-ebda ġrieħi filwaqt li s-Somalu sofra ġrieħi serji. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa li ordnat li ssir inkjesta u ħattret diversi esperti sabiex jassistuh. L-investigazzjoni tal-Pulizija għadhom għaddejjin.